Ma taqta' xejn il-pressjoni tal-Partit Nazzjonalista sabiex il-poplu jieħu lura l-miljuni li l-Gvern tajjar fid-deal tal-Vitals u Stewart, dan wara li l-kuntratt tal-isptarijiet ġie ddikjarat mill-qorti bħala null. Fis-16 ta' Marzu, jiġifieri l-ħamis tal-ġimgħa d-dieħla, l-Oppożizzjoni se tkun qed tuża s-seduta parlamentari allokata lilha sabiex tiddiskuti mozzjoni mresqa mill-Partit Nazzjonalista dwar dan id-deal skandaluż tal-isptarijiet, seduta li fiha mhux biss se ssir diskussjoni imma fit-tmiem tagħha se jkun ukoll qed jittieħed vot. Il-mozzjoni kienet iffirmata mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u mid-deputat Adrian Delija li rebaħ il-kawża li fetaħ hu stess kontra l-Gvern sabiex il-poplu Malti Għawċi jieħu lura t-tlet sptarijiet. It-talba seduta tal-Oppożizzjoni saret l-4 fil-Parlament stess mill-Wip Nazzjonalista Robert Kutajjar. L-Oppożizzjoni ser tkun qed tieħu s-seduta tal-ħamis, ġurnata allura allokata għall-Oppożizzjoni sabiex niddiskutu mozzjoni illi preżentajt fisem il-grupp parlamentari u allura kienet iffirmata wkoll mill-kap Dr. Bernard Grech flimkien mal-Onorevoli Adrian Delija dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet Vitals u sussegwentament Stewart biex allura nkunu qed niddiskutu din l-istess mozzjoni nhar il-ħamis ġurnata allokata għalina propju 16 ta' Marzu. Il-Gvern qal li se jipparteċipa f'din id-diskussjoni parlamentari għalkemm sa issa għadu ma kienx hemm dikjarazzjoni ċari u xi forma ta' azzjoni li tindika li l-Gvern se jibda jiċċaqlaq biex iġib lura l-flus illi intremew fl-aħħar 8 snin. B'kollox dan id-deal tal-isptarijiet ġie jiswina ma' 390 miljun euro.